Il-gvern daħħal fis-seħħ il-ħames u l-aħħar direttiva tal-Unjoni Ewropea biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. Id-direttiva daħlet fil-liġijiet Maltin bis-saħħa ta' emendi li saru fil-liġi kontra l-ħasil tal-flus u l-pubblikazzjoni ta' bosta regolament intiżi li waqfu reġistrazzjoni ta' kumpaniji li jinkludu trusts, assoċjazzjonijiet u entitajiet legali oħrajn. Din hija r-raba direttiva Ewropea li għandha lan li tiġġieled dawn ir-reati. Il-gvern qal li permezz ta' din id-direttiva se jitwaqqaf kumitat nazzjonali li għandu jikkoordina l-iżvilupp ta' strateġija li tiġġieled dawn ir-reati. Il-kumitat jinkludi bosta entitajiet fosthom il-gvernatur tal-Bank Ċentrali, iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjari u tal-Awtorità tal-LOP, il-Kummissarju tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali u iċ-ċermen tal-FIAU. Fistqarrija l-Ministeru tal-Finanzi qal li dan l-att se jkompli jsaħħaħ l-irwol tal-FIAU biex jiġġieled dawn ir-reati l-aktar fejn tidħol il-kooperazzjoni u l-iskambju tal-informazzjoni ma' entitajiet internazzjonali u awtoritajiet lokali. Ingħad li l-MFSA se tkun qed iżżomm reġistru li jinkludi l-ismijiet ta' sidien ta' strutturi finanzjari ta' kumpaniji u ta' trusts. Ingħad li r-reġistru se jkun aċċessibbli għall-awtoritajiet kompetenti u istituzzjonijiet finanzjari fost oħrajn. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li d-direttiva twieġeb għas-sitwazzjoni attwali. Qal li l-Gvern jinsab sodisfatt li l-ħames direttiva diġà kisbet l-approvazzjoni tal-Parlament u l-Kunsill Ewropew u issa l-Istati Membri għandhom sena u nofs biex jimplimentawha.